L-accountant u espert forensiku Jeremy Harbinson li kellu sehem fl-inkjesta Vitals qed jirrifjuta li jiġi Malta biex jixed fil-qorti minħabba s-sigurtà tiegħu. F'affidavit li ppreżenta fl-aħħarijiem fil-qorti qal li esperjenzi u għarfien li akkwista fl-aħħar 7 snin wasluh biex jibża s-sigurtà tiegħu u ddeċida li qatt ma jirritorna Malta. Semma raġuni oħra għaliex mhux se jiġi biex jirrispondi d-domandi waqt il-kompilazzjoni tax-xhieda, il-kundizzjoni ta' saħħet martu. Harbinson li l-lum artirat l-kumpanija tiegħu qal li r-rapport li l-kumpanija tiegħu ħejjiet dwar il-ftehim tal-isptarijiet qatt ma kien maħsub li jintuża direttament bħala bażi għal prosekuzzjoni. Qal li huwa kien konxu li dan ir-rapport kellu jkun biss parti mill-provi tal-inkjesta. Żied jgħid li r-rapport ta' 1200 paġna m'għamel ebda referenza għal akkużi kriminali u ordnijiet ta' friżar li nħarġu wara l-konklużjoni tal-inkjesta u ma kellu ebda sehem fihom. Harbinson qal li nota fil-bidunet tar-rapport kienet tagħmilha ċara li dan kien rapport strettament privat u konfidenzjali għal maġistrati inkwirenti u mill-esperjenza kien jistenna li jintalab permess biex l-istess rapport tal-inkjesta jintuża għal għanijiet oħra. Assigura li r-rapport tal-kumpanija Harbinson Forensics li l-inkjesta kien tal-ogħla kwalità huwa għadu jaqbel sal-lum ma dak li nstab. Fl-affidavit Jeremy Harbinson qal li kieku kien ikkonsultat kien jirrakkomanda li jsiru rapporti oħra separati u ffukati fuq kull persuna li kienet ser tiġi mixlija l-qorti. Wara l-fehma li f'dan il-każ ma kellux jintuża rapport wieħed voluminus li sar għall-inkjesta għal għanijiet li skontu ir-rapport ma kienx maħsub għalihom. Spjega li r-rapport jelenka affarijiet dwar mijiet ta' nies u kumpaniji. Jeremy Harbinson qal li huwa mexxa tim ta' madwar 30 espert li ħadmu fuq ir-rapport għall-inkjesta Vitals. Żied jgħid li ħadd m'għandu jistenna li jintalbu jiġdu mingħajr ma jitħallsu. Qal mill-esperjenza twila li għandu f'investigazzjonijiet kriminali fir-Renju Unit kemm il-darba jirriżultaw azzjonijiet kriminali mill-inkjesta kien jistenna li l-esperti jiġu konsultati mill-Pulizija u l-Prosekuzzjoni. Speċifika li għal dan ix-xogħol isir kuntratt kummerċjali ieħor bejn il-partijiet u eskluda lilu nnifsu għaliex qal li jissar tira.